Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeċida li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li kellhom isiru f'Marzu tas-sena d-dieħla ma jsirux u jkunu posposti għal 5 snin oħra. Deċiżjoni li dwarha mhux biss qed issir kritika mill-Oppożizzjoni imma wkoll minn deputati Laburisti. Dan joħroġ minn rapport ippubblikat fil-Gazzetta Il-Mument li jiżvela li d-deċiżjoni kienet komunikata fl-laqgħa tal-Kabinett u tal-Grupp Parlamentari Laburista. Il-Mument tiżvela li dwar dan hemm disgwit fil-kamp Laburista u fost dawk li qed jopponu minn din id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat hemm id-deputati Marlene Farrugia u l-eks Ministru Godfrey Farrugia flimkien mas-Segretarji Parlamentari Stefan Bontempo u Jose Herrera. Ir-rapport jgħid ukoll li xi ministri Laburisti bdew jinformaw lill-Kunsillieri Laburista u lill-canvassers tagħhom li l-elezzjonijiet mhux se jsiru s-sena d-dieħla. L-eks Ministru Godfrey Farrugia li għandu esperjenza twila ta' 8 snin bħala sindku xejjen l-argument ta' Muscat li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali mhux se jsiru s-sena d-dieħla biex ikunu frankati l-flus u Godfrey Farrugia qal li demokrazija m'għandix prezz għaliex kull mezz demokratiku għandu jkun ipprattikat. Is-sibt deputat Laburista Marlene Farrugia ukoll esprimiet opinjoni kontra l-proposta li ma jsirux l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Din tista' twassal għal erda tal-Kunsilli. Tispiċċa tinqered is-saħħa tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel ħaġa kultant anke f'leġislatura waħda tinduna illi gvern beda tajjeb u mbagħad qed jiddegrada ruħu tajjeb. Aħseb wara f'Kunsill Lokali n-nies tagħtihom iċ-ċans li huma jikkonfermaw il dawk ir-rappreżentanti li jkunu għażlu jew ineħħuhom. Sostniet li l-proposta għandha tkun differenti. Kan neħu deċiżjoni biex inġibuhom f'daqqa, mela iva tajjeb inġibuhom f'daqqa, però mhux intawu sa 2019, anzi jsiru qabel. Marlene Farrugia qalet li l-Kunsilli jistgħu jinqerdu b'diversi modi. Il-Kunsilli se teqridhom jew għax ma tagħmilx elezzjonijiet u jinqerdu jmut fuqhom biex ngħidu bil-Malti, jew inkella x'inti ma tagħtix il-finanzi neċessarji. Sa dan it-tant nhar il-ħamis li għadda waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ikkritika dan il-pjan tal-Prim Ministru Joseph Muscat u sostna li danu imminar tad-demokrazija u stil ta' deċiżjonijiet dittatorjali.